Il-Ministru tas-Saħħa u tal-Anzjanità Attiva Ġottina Bela spiċċa farfar mir-responsabilità waqt li kienet jitkellem ma' mara fuq każ ta' anzjana li weqed f'dar tal-anzjani f'Għawdex bil-vittma jizzija ta' din il-mara li leħina jistema' f'recording illi ħareġ fl-aħħar sigħat. Fil-fatt waqt telefonata li spiċċat fuq Facebook għal darba darbtejn, Ġottina Bela spiċċa jgħid li hu m'għandux x'jaqsam mad-djar tal-anzjani dan meta fil-verità matul din il-leġislatura u kellu fidu l-Ministeru tal-Anzjanità Attiva. Id-dor tal-anzjoni jien m'għandi Mhux taħt kemm kellha taqgħu. Taqgħodux tiġu dduru li mal-lewżew, id-dor hija tagħkim. Mhux qed ngħid jien qed ngħidlek li jintkom inqestew milli lilna tavviċinawna. B'mod mill-aktar emozzjonanti din il-mara esprimiet kif Zita għaddiet minn agonija fl-aħħar 4 ġimgħat ta' ħajjitha kif ukoll li mill-11 ta' Marzu ħadd ma ċemplilha sabiex jispjegala eżatt x'ġara f'dan il-każ jew imqar biex jgħaddu l-kondoljanzi. 4 ġimgħat agonija, dik taf kif mietet int. Agonija kull jewm, 4 ġimgħat. Tkissirna aħna bħala familjoj u m'għandna closure ta' xejn għax ħadd ma ċemplilna. Imbagħad aktar tard matul din it-telefonata, Ġottina Bela spiċċa saħansitra jargumenta ma' din il-mara u jakkuża li qed tajru dan meta kienet qed titkellem fuq sitwazzjoni delikata. Ma li ġejja tajjat miegħi. Ma ħodx minn il-meħanajt rajtu eklik, ma jimportax. Ma jimportax. Spjegu li x'ġara? Eklik ġara? Eklik ġara? Inti tajjartni tajjira? Ma jartux, jien fl-imma moment tajjartu. Intanz dan il-każ ikompli joħroġ fid-der kif in-nies tal-Labor inqataw kompletament mill-pols tan-nies u mid-batijiet tagħhom.